jgħidu li dak li ma joqtolx isemmen, iżda mhux dejjem huwa l-każ. Propju s-supretendent tas-saħħa Dr. Charmaine Gauci spiegat kif sa issa matul is-sena inalaq kompletament stabbiliment tal-ikel u seba' oħra inalqu parzjalment. Dan wara spezzjonijiet li saru dwar l-iġene u s-sigurtà tal-ikel u fġieħ is-saħħa tal-poplu. Dr. Gauci spiegat kif is-sena l-oħra saru ftit aktar minn 4,700 spezzjoni u din is-sena diġà saru ftit aktar minn 2,700 spezzjoni. Hija spjegat kif numru ta' spezzjonijiet saru wara diversi elementi li daħlu. Fejn ikun hemm każijiet fejn inti tara li stabbiliment tal-ikel ikun riskjuż ħafna għas-saħħa tal-poplu, hemmhekk aħna l-liġi tipprovdilna li nkun nistgħu nagħlqu kompletament. Jekk inti jkollok area f'dan l-istabbiliment li tkun riskjuża, tista' hemmhekk tagħlaq proprju dik l-area biss u l-kumplement jista' jibqa' għaddej. Dan kollu jsir fuq bażi ta' risk assessment. Dr. Gauci qalet li matul is-sena nħarġu wkoll 37 twissija dwar prodotti li fihom seta' kien hemm periklu għas-saħħa. Sadan it-tant id-direttur għal-promozzjoni tas-saħħa Dr. Paula Vassallo nidiet kampanja s-sigurtà tal-ikel. Din il-kampanja bar fin importanti tissira l-ewwel darba u hija mibnija fuq numru ta' prinċipji. L-indafa tal-idej kif ukoll l-indafa tal-uċċugħ fejn kunu qed insajdu l-importanza wkoll tas-separazzjoni tal-ikel, iċ-chopping board ninżaw kemm għall-ikel ngħid kif ukoll tal-ikel li kunt diġà msajjar jew jista' jintikel kif inhu ngħid u l-importanza li wieħed jibdel iċ-chopping board ta' spiss. L-importanza wkoll it-tisjir, it-temperatura, santa li mandu jissajjar l-ikel, jiġifieri anki il-laħam partikolarment it-tiġġieġ, il-majja li għandu jissajjar anki minn ġewwa li jkun tajjeb ma jkunx aħmar jew ma jkunx hemm id-demm, kif ukoll it-tkessih tal-ikel.